ħajkun hemm l-opportunità li l-artisti intuhom spazju fejn jeżebixxu il-prodotti u l-affarijiet li huma jipproduċu fil-ħin meta ma jkunx hemm effettivament il-kummerċanti li jbigħu prodotti tagħhom. Fejn ħagħtu opportunità lill-artisti li jagħmlu l-artisan market tagħhom. Jiena għalija din hija xi ħaġa pożittiva ħafna. Però jistaqsejtek fuq il-monti mhux fuq l-artisan markets. Iva jien qed ngħidlek li dan huwa taqbel mal-monti fit-ordinanza. Iva jien qed ngħidlek li dan huwa punt pożittiv għaliex ħanagħtu opportunità lill-artisti. Nkunu qed nagħtu nifs ġdid lis-settur artistiku. Ġifieri qed nifhmek sew inti taqbel mal-monti fit-triq l-ordinanza u fil-qalba tal-proġett Terenzo Piano għax ħajkun hemm spazju għall-artisti. Ġifieri taqbel mal-monti fit-triq l-ordinanza. Jien qed ngħid li dan ħajkun opportunità unika għall-artisti. U dwar il-monti però mhux l-artisan markets, il-monti. Taqbel li għandu jkun hemm monti fit-triq l-ordinanza? Il-monti qed insaqsik, mhux monti għax ħajkun hemm l-artisan market. Fuq il-monti. Nifhem domanda tiegħek jiena naqbel perfettament ma' dak li ġie espress issa mill-Onorevoli Prim Ministru, Ministru għall-Investiment illi qed jagħmlu sforz u qed jagħmlu xogħol importanti ħafna biex jagħmlu rilokazzjoni fis-strada ordinanza, però iva jiena naqbel effettivament illi nara pożittività, nara xi ħaġa pożittiva illi effettivament issir ir-rilokazzjoni.